Il-Ministeru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru se jikkummissjona rapport tekniku dwar id-dħul finanzjarju bażiku tal-familji. Ħabbar dan il-Ministru Carmelo Abela waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali fl-MCAST. Huwa fisser ir-rapport bħala parti mill-impenn tal-Gvern biex jassigura dħul aktar diċenti għal kulħadd. Il-Ministru qal li se ssir riċerka msejsa fuq l-esperjenzi ta' pajjiżi oħra brabta ma' dan il-kunċett. Imbagħad jingħataw stimi preliminari ta' kemm jista' jiġi jiswa l-aktar mudell ideali ta' dħul bażiku għal familji f'pajjiżna u kif dan jitqabbel ma' sistemi ewlenin ta' sigurtà soċjali eżistenti. L-eżitu ta' din ir-riċerka se jiġi ppreżentat lill membri tal-MCESD għal aktar diskussjoni. Grazzi tal dan il-pajjiż għandu tessut soċjali huwa b'saħħtu fejn inti għandek diversi servizzi soċjali li qed jingħataw u lura ħaġa torbot mal-oħra wkoll. U lura nistennew bil-ħerqa l-eżitu ta' dan ir-rapport li jħares ftit lejn dan kollu. Fl-aħħar mill-aħħar il-bottom line ikun li aħna rridu naraw li l-familji tagħna jkollhom dħul diċenti. Il-Ministru Abela qal li fl-aħħar xhur saru diversi laqat mal-imsieħba soċjali fl-isfond tal-iżviluppi riċenti fil-pandemija li laqtu l-kundizzjonijiet tax-xogħol fl-istess waqt li kull ma jmur jinħass il-bżonn li jiġu riveduti l-liġijiet u strutturi legali oħra. F'dan il-kuntest qed jitwaqqaf kumitat apposta tal-MCESD dwar ir-remote working. Il-Ministru propona wkoll li jitwaqqaf kumitat ieħor li jindirizza d-differenza li teżisti fil-ħlas skont il-ġeneru. L-impenn tal-Gvern huwa li aħna nimplementaw proposta oħra elettorali li fil-fatt tisħaq li għandu jkun hemm studju fuq il-living income bażiku ħalli naraw x'inhuma l-possibbiltajiet li l-living income bażiku f'pajjiżna jkun jista' jiddaħħal, però ma nistgħux nagħmlu dan jekk aħna ma nkunux qed nistudjaw. Intant il-kunċett tal-futur u l-flessibilità fuq il-post tax-xogħol qed jiġi studjat fuq il-punti bażiċi ta' fiduċja reċiproka bejn il-ħaddiem u min jimpjegah, il-produttività u l-possibilità ta' teleworking.